L-għodwa tajba. Illum 15 ta' April, il-ġimgħa l-kbira. Se nibdew dan il-jum bit-talb tal-Uffiċċju tal-Qari u t-tifħir ta' sbieħ il-jum. Nistedninkom tinaqdu magħna f'dan il-mument ta' talb immexxi mill-Arċisqof Charles Scicluna. Mulej jiftaħ li xoftejja, u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Kristu binalla fdina b'demmu ejjew nadurawh. Kristu binalla fdina b'demmu ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej ħanajtu bil-ferħ lil blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu quddiemu bana tarat il-ħajr, nannunu bajjat ta' ferħ. Kristu binalla fdina b'demmu ejjew nadurawh. Għaxalla kbiru l-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidejhu mal-qijan tal-art, tiegħu mal-ċaċet tal-oljiet, tiegħu l-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Kristu binalla fdina b'demmu ejjew nadurawh. Ejjew inqumuh u nixteħtu quddiemu, arkubtejna qudiem il-mulej li ħalaqna, għax hu Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naġġ tiegħu. Kristu binalla fdina b'demmu ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar f'massa fid-deżert, meta ġarbuni ttentawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Kristu binalla fdina b'demmu ejjew nadurawh. Għal 40 sena domt nistmerlu dan in-nisel u jingħat qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu binalla fdina b'demmu ejjew nadurawh. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Kristu binalla fdina b'demmu ejjew nadurawh. O Alla jeħlisni. Mulej fit-texejn. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Infaħru bleħen wieħed u nsebħu r-rebħa kbira li ġab il-feddej tagħna bis-sagrifiċċju tiegħu u lis-salib inweġħu stendart hekk mimli glorja. Kif l-ewwel bniedem tqarraq u daq il-mewt mill-frotta li kiel bis-sara tiegħu il-ħnina ta' min ħalqu wediġu kil-kissija fejqan mill-istess soda. Fil-pjan tas-salvazzjoni hekk kien meħtieġ għalina biex l-erf ta' Alla jeleb ħżuniet il-qarriq tagħna u l-għodda stess tal-għadu jagħtiha lilna bduha. Kif waslitilna l-milja ta' żminijiet skont kentu, bat il-missier lill-ibnu ħalliq tad-dinja kollha li tnisser f'ġuf ta' verġni u twieled bniedem bħalna. Magħluqa 30 sena ta' ħajtu bħala bniedem minn rajħ il-feddej tagħna fi drieħ il-mewt jingħata. Ħaruf bla tnub sar vittma fuq is-salib bħal-ħtija. Tingħata dejjem glorja kif lill-Missier u Liben, hekk lill-Ispirtu Santu, it-Trinità qaddisa, lill-grazzja tagħha fditna u dejjem qiegħda żżommna. Amen. Is-slatin tal-art qamu u l-kbarat ftehmu bejniethom kontra l-mulej u l-midluk tiegħu. Għaliex jixxewxu l-ġnus u l-popli irrednu għal xejn. Is-slatin tal-art iqumu u l-kbarat jiftehmu bejniethom kontra l-mulej u l-midluk tiegħu. Ħankissru l-ktajjen tagħhom u ntajru minn fuqna l-irbit tagħhom. Dak li hu fis-smewwiet jitħak bihom, il-mulej biċ-ċajt joħodhom. Imbagħad ikellimhom bil-erra
bil-qilla tiegħu ikexkixhom. Għax jien għamiltu s-sultan tiegħek fuq sihom l-għolja mqazza tiegħek. Irrid inxandar id-digrit tal-mulej u qalli ibni int jien illum nissiltek. Itlobni u l-ġnus natik bwirtek u truf l-art bi priża tiegħek. B'virga tal-ħadid int kissirhom bħal ġarra tal-fuħħar frak tagħmilhom. U issa slaten ifmu sewwa, twidbu intom li taħkmu l-art. Aqdu lil-mulej bil-biża' u bir-roda riġlejh busu. Li ma jadabx u intom tinqerdu, għax malaj tixel il-qilla tiegħu. Ħin jadaw kollha li jistkennu fih. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Is-slaten tal-art għamu u l-barat ftam fehmu bejnietom kontra l-mulej u l-midluk tiegħu. Ħwejġi jaqsmu bejnietom jaqtaw ix-xorti għall-libsa tiegħi. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni, bqajt il-bot u ma salvajtnix, ma tajtx widen għall-ajjat tiegħi. Alla tiegħi ngħajjad binar u ma tweġibx, ngħajjad bil-lejl u ma nsibx mistrieħ. Imma inti tagħmmar fis-santwarju u lilek ifaħħar Iżrael. Fik ittamaw mis-sirijietna, fik ittamaw u inti ħlistom. Lejk għajtu u inti ħlistom, fik ittamaw u ma tfixklux. Jien dudu tal-art u mhux bniedem, żebblieħ tan-nies, kasbir tal-poplu. Daw kollha li jarawni jitku bija, jajbuni, iħarku rashom u jgħidu. Fidejn il-mulej intelaq, ħajħilsu, ħajsalvaħu labieħ jitaxxa. Imma inti minn ġu fommi l-qajtni, fiħdan ommi fis-sot etni. Fuqek eduni sa minn twelidi, inti Alla tiegħi sa minn ġu fommi. La tidbijaċ minni għax qrib u t-taħbit u ma nħadd biex jgħini. Għata gnida jizdaruni, barrin qawwija ta' basan għal-quni. Bħal miftuħa l-fuqi, bħal il-jum li jaħtaf u jgħajjat. Ninsab bħal ilma msawa, għandi għadmi maqluħ kollu. Qalbi bħal xema, id-dub ġewwa fija. Bħal inixef bħal xaqufa, il-sini mwaħħal maħniki, ninsab mitfuħ fuq trap il-mewt. Abda klib daru għalija, ġema nies ħżiena rassewni. Taqbuli idejja u riġlejja, nistanot ta' għadmi kollu. Bajnejhom fuqi iħarsu lejja, ħwejġi jaqsmu bejnietom, jaqtaw ix-xorti għall-libsa tiegħi. Mulej, la titbejġ minni, qawwa tiegħi fittexejni. Eħlis li mis-sejf lil ħajti u mill-klieb lil ħajti l-għażiża. Min ħalq il-miljun salvani, min qarni l-gniedes li l-imsejken. Inxandar ismek lil ħuti, infaħrek f'nofs il-ġema. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Ħwejġi jaqsmu bejnietom, jaqtaw ix-xorti għall-libsa tiegħi. Jaħqruni dawk li jfittxuli ħajti. Mulej la tċanfarnix fil-korla tiegħek, la twiddibnix fis-saħna tiegħek. Għax il-vleġeġ daħlu fija u idek tafas fuqi. Xejn musħif ġismi minħabba l-għadab tiegħek, m'hemmx saħħa fadmi minħabba ħtijieti. Għax dnubieti telaw il-fuq minn rasi, bħal toqol kbir għalija jafsu fuqi. Irejħu u jdennu l-ġrieħi tiegħi, ħtija tal-bluha tiegħi. Ninsab milwi u mifni għall-aħħar, il-jum kollu naddieħ fidwejja. Għax qabadni ħruq f'ġembejja u xejn sħiħ ma għandi f'ġismi. Mifni nħossni u nfarrak għal kollox, najat minħabba tferfir ta' qalbi. Sidi qudiemek ix-xewqa kollha tiegħi, it-tnejn tiegħi mhux moħbi minnek. Qalbi tħabbat
saħti ħallitni, id-dawl tajnejja wkoll naqasni. Ħbibi u sħabi mill-martijaj jitgerxu, rabati jżommu l-bot minni. Xibka ħejjew li dawk li jonżbu li ħajti, iqassu fuqi dawk li jixtiqu li d-denja, il-ħin kollu l-qerq inassu. Imma jien bħal trux li ma jismax, bħal imbikkem li ma jiftax ħalqu. Namila ta' wieħed li ma jismax, bħal wieħed li xejn ma għandu xijiet. Għax fik mulej jien nittama, int li twieġeb sit u Alla tiegħi. Jienet ma jfirħux minħabba fija, ma jiftaħrux fuqi jekk riġli jotu. Għax jien wasalt biex naqa, u d-batijieti dejjem quddiem għajnejja. Ħtijieti jien nistqarram, nitħasseb fuq id-dnub tiegħi. Tqawwew dawk li għal xejn b'xejn huma kontrija, żdiedu dawk li għal xejn joboduni. Dawk li jroddu li għal ġid deni, dawk li jifquli għax nimxi sewwa. La tħallinix mulej Alla tiegħi tidbiħax minni. Fittex għatini l-għajnuna, Sidi, is-salvazzjoni tiegħi. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem, Amin. Jaħruni dawk li jfittxu li ħajti. Għamu kontrija xhieda qarrieqa. Ħarġu ta' giddiba. Qari mill-ittra lill-Lut. Ħuti, Kristu ġie bħala l-qassis il-kbir tal-ġid li diġà ġie. U daħal minn tinda aqwa u aktar perfetta li mhijiex maħduma bidejn il-bnedmin, jiġifieri mhijiex ħolqien ta' din l-art. U daħal darba l-dejjem fis-santwarju, mhux bis-saħħa tad-demm tal-mos u tal-oġġiela, imma bis-saħħa ta' demmu stess, u b'hekk kiseb fidwa għal dejjem. Jekk id-demm tal-mos u tal-gniedes u l-irmiet tal-oġġiela imraxxax fuq dawk li huma mniġsa, jista' jqaddishom billi jagħtihom l-indafa tal-ġisem. Kemm aktar id-demm ta' Kristu li bl-Ispirtu ta' dejjem offra lilu nnifsu vittma safja lil Alla jista' jnaddaf il-kuxjenza tagħkom mill-emil mejjed biex taqdu lil Alla l-ħaj. U għalhekk hu medjatur ta' paċ ġdid, testament ġdid, biex wara li seħħet il-mewt għal-fidwa ta' ħtijiet li saru fi żmien il-patt ta' qabel, dawk li huma msejħa minn Alla jiksbu l-wirt ta' dejjem li hu għedhom. Fejn ikun hemm testament, ikun jeħtieġ li tixxandar il-mewt ta' min għamlu, għax testament jibda jgħod wara l-mewt u ebda saħħa ma jkollu sakemm dak li għamlu jibqa' ħaj. Kien għalhekk li janqas l-ewwel patt ma twettaq mingħajr demm. Għax Mosè, wara li nieda lil poplu il-kmandamenti kollha kif titlob il-liġi, ħaddem tal-oġġiela u tal-mos flimkien mal-ilma u bis-suf aħmar u l-frijej tal-issopu rax l-istess ktieb u l-poplu kollu u qal: dan hu d-demm tal-patt li Alla ordnalkom. Hekk ukoll rax bid-demm it-tabernaklu u t-tamir kollu tal-kult. Ta' bil-ħaq skont il-liġi tista' tgħid kollox jissaffa bid-demm u bla tixrid ta' demm ma hemmx maħfra. Jekk mela kien meħtieġ li xbijat ta' ħwejjeġ tas-sema jissaffew b'dan il-mod, dawn l-istess ħwejjeġ tas-sema kellhom jissaffew b'sagrifiċċji aqwa. Għax Kristu ma daħalx f'santwarju magħmul bidejn il-bnedmin li hu bixbija tas-santwarju veru, imma daħal fis-sema stess biex issa jidher għalina quddiem Alla. U daħal hemm mhux biex minn żmien għal żmien joffri lilu nnifsu bħalma l-qassis il-kbir jidħol kull sena fis-santwarju biex joffri demm ħaddieħor. Li kieku kien hekk, kien ikollu jbati ħafna drabi sa mill-ħolqien tad-dinja. Imma issa der darba l dejjem meta waslet il-milja ta' żminijiet biex ineħħi d-dnub bis-sagrifiċċju tiegħu innifsu. U kif inhu miktub għall-bnedmin li għandhom imutu darba biss u wara dan isir il-ġudizzju, hekk ukoll Kristu wara li joffra lilu nnifsu darba biss biex jitabba bid-dnubiet ta' kulħadd, għad jerġa' jidher darb'oħra, mhux biex ineħħi d-dnubiet, imma biex isalva lil dawk li qegħdin jistennewh bil-ħerqa.
ħaduh bħal ħaruf għal-qatla, ħaqruh u qatalihom bla ma biss fetaħ fommu, kien moti għal-mewt. biex jagħti l-ħajja lill-poplu tiegħu. U offra ruħu għal-mewt u kien madut mal-midinbin. biex jagħti l-ħajja lill-poplu tiegħu. Qarim il-katakezi tal-Isqof San Ġwan Griżostmu. Trid taf x'qawwa għandu d-demm ta' Kristu? Immorru lura bil-ħsieb tagħna fuq id-demm ieħor mogħti b'eżempju tiegħu. Niftakru f'dak li fl-imoddi kien ġbija tiegħu u naraw xi tgħid l-Iskrittura taż-żmien ta' qabel. Oqtlu ħaruf ta' sena qal Mosè u roxxu id-demm tiegħu fuq il-bibien. X'inti tgħid, Mosè? Huwa demm il-bejjem jista' jeħles lil bniedem f'ruħu? Jeħilsu ħafna, qal, mhux għax hu demm, imma xbih jingħata eżempju ta' demm il-mulej. Għalhekk, issa l-għadu iżjed u iżjed jaħrab x'kien jilmaħ mhux id-demm ta' xbieħa imraxxa fuq il-blata tal-bibien, iżda d-demm tal-ħaruf veru ta' Alla iħammar fuq xuftejn il-fidili, id-demm li jikkonsagra il-blatiet tat-Tempju ta' Kristu. Trid tara x'qawwa oħra għandu dan id-demm? Nixtieqek tara minn fejn ħareġ l-ewwel, minn liema għajn nixxa. Dan id-demm ġiena l-ewwel nett mill-istess salib. Il-bidu tiegħu kien ġenb il-mulej. Meta Ġesu miet, kif kien għadu mdendel mas-salib, resaq soldat, fetaħlu ġenbu b'daqqa tal-anza u minnu fih ħareġ ilma u demm. Wieħed ġbija tal-mamudija, l-ieħor sinjal tal-misteru. Is-soldat fetaħlu ġenbu u der il-ħajt tat-Tempju Qaddis. U jien sibt teżor għażiż u niftaħar li ksibt għana li ma bħalu. Hekk sar minn dan il-ħaruf. Il-Lut qatlu l-ħaruf u jiena ksibt il-frott ta' dan is-sagrifiċċju. Demm u ilma mill-ġenb. Int li qiegħed tismani, ma rridekx tibqa' għaddej ħafif bla ma tieqaf taħseb fuq il-ħwejjeġ li hemm moħbija f'misteru hekk kbir. Baqa' li ngħidlek kliem ta' tifsira mistika u waħdanija. Għedtlek li dak l-ilma u d-demm huma sinjali tal-mamudija u tal-misteri. Għax tassew bihom twaqfet il-Knisja bil-ħasil tat-tnissil il-ġdid u t-tiġdid tal-Ispirtu Santu, jiġifieri bil-mamudija u l-misteri li qishom ħarġu minn ġenb il-mulej. Iva, Kristu bena l-Knisja minn ġenbu, kif minn ġenb Adam issawret Eva martu. Kien għalhekk li Pawlu wkoll xeed u qal aħna minn ġismu u minn għadmu, rid jgħid minn ġenbu. Għax bħalma Alla ried li l-mara tissawwar minn ġenb l-ewwel raġel, hekk ukoll Kristu ħareġ ilma u demm minn ġenbu għalina għat-tiġdid tal-Knisja. U kif Alla fetaħ il-ġenb ta' Adam mitluf fin-nasa tiegħu, bl-istess mod wara l-mewt ta' ibnu tana l-ilma u d-demm. Araw kif Kristu għaqqat miegħu l-arusa tiegħu. Araw bliema ikel jitmaħħa. Bl-istess ikel nitwieldu u nieħdu l-għajxin tagħna. Għax kif l-om taħt il-qawwa tal-ġibda naturali tfittex tajjex lil-bina bil-ħalib u d-demm tagħha. Hekk ukoll Kristu bid-demm tiegħu jgħajjex lil dawk li jagħtihom it-tnissil ġdid. Kontu mifdija mhux b'xi ħaġa li tintemm bħalma jil-fidda jew id-deheb, imma bid-demm għażiż ta' Kristu bħal ħaruf bla ħtija u bla teba.
Permezz tiegħu aħna l-koll għandna fi spiritu wieħed idħul għal-għand il-missier. Id-dem ta' Ġesu Kristu bin Alla inaddafna minn kull dnub. Permezz tiegħu aħna l-koll għandna fi spiritu wieħed idħul għal-għand il-missier. Ħares mulejn lejn din il-familja tiegħek li għalija Kristu sidna ma stmerx jagħti ruħu f'idejn il-ħżiena u jsofri d-batija ħarxa tas-salib. U li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Sewħal sawtuh bil-qasba, nifduh bl-imsiemer blanza, mill-ġisem safi ħareġ u gelgel demmu kollu. U flima xmara nħasslu, is-sema l-art u l-kwikeb. Salib sinjal ta' mħabba, intlaqwa fost is-siġar, m'hemmx oħra tixbaħ lilek fil-frott, fil-wart u l-werqa. Msiemer ħowda ħelwa, xpiż ħelu rfajtu fuqkom. O siġra kbira għolja, il-frijaj tiegħek baxxi, u rattab lebusija li taħtek in-natura, kun sodda radba u xirqa għal ġisem tar-Re tagħna. Inbis kon dik li stħaqlek il-frezz tal-fidwa tnewwel u tħejji porta l-bniedem biex fih mill-lar għajsalva, maħsul fid-demm imqaddes li taħ il-ħaruf talla. Tingħata dejjem glorja kif lill-missier u liben, hekk li l-Ispiritu Santu it-Trinità qaddisa li l-grazzja tagħha fditna u dejjem qiegħda żżommna. Amen. Alla anqas lill-Ibnu stess ma ħelisa, imma taħ għalina il-koll. Ikollok ħnina minni u Alla fi tjubitek, fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsinni konni mill-ħtija tiegħek, naddafni mid-dnub tiegħek. Għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jiena dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Hekk jien ara fis-sewwa tal-kelma tiegħek u bla teba jidher il-ħaq tiegħek. Ara, jiena ssawwart fil-ħtija u fid-dnub nislitni ommi. Int li tħobb il-qalb sinċira, għallimli l-er fil-fond ta' qalbi. Roxni bl-ilma u nissaffa, aħsilni u aktar mis-silġ nibjat. Għamil li nisma' l-ferħu lejna biex għadmi li nsħaqt jitenna. Dawwar wiċċek minn ħtijieti, ħassar żuniti kollha. Oħloq fija qalb safi u Alla u spiritu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, neħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Rod li lejna tas-salvazzjoni tiegħek u bi-spiritu qalbini wettaqni. Lil-midinbin nallem triqatek u l-ħatjin lejk jerġgħu lura. Eħlisni mill-pina tal-mewt u Alla tas-salvazzjoni tiegħi u l-sini faħħar il-ġustizzja tiegħek. Iftaħ li xuftejja, Sidi, u fommi xandar it-tifjir tiegħek. Għax lilek ma joġbokx is-sagrifiċċju, nofrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċċju tiegħi u Alla u l-qalb nidma. Qalb maqsuma u sobjena ma twarrabix u Alla. Għamel il-ġid lil Sion fi tjubitek, erġa' ibni l-ħitan ta' Ġerusalem. Imbagħad tilqa' bil-qalb vittmi xierqa, sagrifiċċji ta' vittmi maħruqa u mitmuma. Imbagħad joffrulek oġġiela fuq l-artal tiegħek. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Alla anqas lill-Ibnu stess ma ħelisa, imma taħ għalina il-koll. Ġesu Kristu ħabna u ħalna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu. Mulej waslet f'idnejja l-fama tiegħek, mill-emil tiegħek jiena bżajt mulej. Saftit snin oħra ġeddu, saftit snin oħra għarfu, fil-kolla ġib quddiem għajnejk il-ħnien. Alla ġej minn Teman, mill-muntanja Faran ġej il-Qaddis. Sebħu jiksis mewit, foħritu tiksi l-art.
Dijietu isa dawl min idu jleħħu r-raġġi, hemmhekk tinsab moħbija l-qawwa tiegħu. Inti ħriġt biex issalva l-poplu tiegħek, issalva l-midluk tiegħek. Għaddejt biż-żwiemel tiegħek fuq il-baħar, fuq it-tqallieħ tal-ilmijiet kotrana. Jien smajt u ħassejt fija roda kbira, għal dan il-ħoss xuftejja bdew jirtodu. Ħassejt għadmi jitmerwer, il-passi tiegħi bdew jitredu taħti. Noqgħod bil-kwiet nistenna jum l-awġ li jagħti feċċa l-ġens li qed jisħaqna. Mqar jekk ebda nwar ma trott it-tina u xejn ma jagħtu dwili. U l-frott tas-siġar taż-żebbuċi qarraq u r-raba xejn ma jibqa' jrott tal-ikel. U l-meħla tajb mill-mandra u bejjem ma jkunx hemm fl-istalel tagħhom. Imma jien xorta nifraħ fil-mulej li tenna falla s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej sidi u għal-qawwa tiegħi, riġlejja jagħmilhom li bħal taċrief u jmexxi l-passi tiegħi fuq il-għoljiet. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ġesu Kristu ħabna u ħalna mill-dubietna bis-saħħa ta' demmu. Naduraw mulej is-salib tiegħek u nfaħru nsebħu l-qawmin qaddis tiegħek għall-ħajja, għas-salibek kien tajjena għad-dinja kollha. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej, faħħal l-Alla tiegħek Sion. U jsaħħaħ l-istanek ta' bwiebek u jbierek ġewwa fik l-uliedek. U jqiegħed fis-sliem it-trufijiet ta' artek u lilek bl-aħjar qam ħixebbek. U jibgħat fuq l-art il-kmand tiegħu bil-ħeffa tiġri l-kelma tiegħu. Jibgħat is-silġ bħas-suf, ixerred bħarmiet il-ġlata. Jitfa' s-silġ bħal frak tal-ħobs u jaqgħad l-ilma bil-kesħa tiegħu. Isemma kelmtu u jinħalli s-silġ, jonfoħ ir-riħ tiegħu u jiġri l-ilma. U jxandar kelmtu lil Ġakob, liġijiet u digriti tiegħu lill-Iżrael. Ma għamelek ma ebda poplu li l-ħadd ma għarra fid-digriti tiegħu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Naduraw mulej is-salib tiegħek u nfaħru nsebħu l-qawmin qaddis tiegħek, għax salibek kien tajjena għad-dinja kollha. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Araw, il-qaddej tiegħi jisib ir-risq, jola, jintrefa u jkun il-fuq minn kulħadd. Bħalma ħafna baqgħu mistaġba bih, għax wiċċu tħassar, donnu ma kienx bniedem u s-sura tiegħu ma kontx tqisa ta' bniedem. Hekk qed jistaġbu ħafna minħabba fih. Qudiemu islaten jalqu ħalqhom, għax qatt jaraw ġrajja li qatt ma semmit u jifhmu dak li qatt ma semgħu bih. Minħabba fina Kristu obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għamlu kidbra u waħluha fuq is-salib, fiha kien hemm miktub Ġesu ta' Nażaret, Sultan tal-Lut. Imbirek il-mulej Alla ta' Iżrael, għaliex ġie jżur u jifdi l-poplu tiegħu. Waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni u f'dar David qaddej tiegħu. Bħalma kien wieħed fl-modi b'fomm il-profeti qaddisin tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn daw kollha li joboduna. B'hekk juri ħnina ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef lill-Abraham missiena li jagħtina. Li meħlu simili dej l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qudusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli għax tmur qabel il-mulej biex tgħilu triqatu. Biex tarraf lill-poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfara ta' dnubietom. Ħirġa mill-qalb ħanina tal-Alla tagħna li batinna mill-oli żjara tax-xemx tiela. Ħajdawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt, ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq taslim. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
għamlu kidba u għalluha fuq is-salib fija kien hemm miktub Ġesu ta' Nazaret, Sultan tal-Lut. Il-feddej tagħna għadda minn tbatija ħarxa, ħal-mewt u rid ikun mitfun biex hekk jasal għall-glorja tal-qawmina l-ħajja. Nadurawh minn qalbna u fiċ-ċokontana nitolbuh u ngħidulu ħenna lina mulej. Mulej u mallem tagħna li minħabba fina obdejt sal-mewt. Għallimna nobdu u nagħmlu dejjem ir-rieda tal-Missier. Int il-ħajja tagħna li bil-mewt tiegħek fuq is-salib rid tisseta' d-dlamijiet u l-mewt. Seħibna fil-mewt tiegħek biex miegħek ukoll nqumu għal ħajja glorjuża. Sultan tagħna li għalina ħallejt il-bnedmin iżebilħuk u jitfok taħt riġlejhom. Għallimna nkumlu umli bħalek għas-salvazzjoni tagħna. Int is-saħħa tagħna li tajt ħajtek għall-aħwa eżis tiegħek. Għatina l-grazzja li nħobbu li xulxin kif ħabbejtna int. Salvatur tagħna li ftaħt idejk fuq is-salib u ġbit lejk il-bnedmin kollha. Iġma l-uliet imxerda kollha ta' Alla fis-saltna tiegħek tas-salvazzjoni. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħares mulejn lejn din il-familja tiegħek li għalija Ġesu Kristu sidna ma stmerx jagħti ruħu f'idejn il-ħeżiena u jsofri d-batija ħarxa tas-salib. U li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Illum fit-3:30 ta' wara nofsinhar nistedinkom tinaqdu magħna l-azzjoni liturġika tal-Passjoni u l-Mewt tal-Mulej mill-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta. Għal talb relatat ma' tridu tal-għajt li jista' jingħat ukoll fit-talb personali tagħkom, inħeġġiġkom titlu fuq il-website soter.knisja.mt. Nistedinkom inkomplu dan il-jum fi spiritu ta' ġabra, silenzju u talb. Fil-waqt li niftakru f'dak kollha li għaddejjin minn xi forma ta' tbatija. Inselmilkom.